Il-maġġoranza tal-operaturi turistiċi f'Għawdex jemmnu li t-tniġġis u l-bini eċċessiv qed iħalli impatt fuq dan is-settur li huwa kruċjali għall-ekonomija Għawdxija. Dan joħroġ minn survey li sar mill-Assoċjazzjoni Għawdxija tat-Turiżmu il-GTA fejn irriżulta li 85% ta' dawk li rrispondew jinsabu inkwetati bis-sitwazzjoni preżenti. Fil-fatt dawn in-negozji Għawdxin jemmnu li s-settur turistiku qed ikun affettwat b'mod negattiv mill-bini eċċessiv, in-nuqqas ta' tranquillità, infrastruttura fqira, il-ħsejjes eżaġerati kif ukoll kwistjonijiet marbuta ma' nuqqas ta' indafa. L-istess survey semmi li hemm sfidi varji għall-operaturi turistiċi f'Għawdex, b'44% jirreferu għal kundizzjoni preżenti tal-ekonomija, dan fil-waqt li 93% irrapportaw żieda fl-ispejjeż tal-operat tagħhom. L-istħarriġ li sar mill-GTA fl-ewwel sitt xhur jikkonferma li f'Għawdex żdiedu t-turisti iżda naqqas il-qliħ għal min jaħdem f'dan il-qasam.